Satejn qabel għal nominazzjonijiet tal konferma ta' kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi tefa' jismu biex jerġa' jiġi konfermat. Quddiem il-mezzi tax-xandir il-Prim Ministru tan-nomina tiegħu lis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borċolivier. One News biss ma kienx mistieden f'okkażjoni li għal darb'oħra l-Prim Ministru reġa' għażel li ma jħux il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Il-proċess fetaħ fil-jiem li għaddew u għalaq f'nofsinhar wara li f'Kunsill Ġenerali Straordinarju Lorenz Gonzi qal li biex tiġi solvuta l-kriżi fil-Parlament, il-Kunsilliera tal-PN iridu jerġgħu jikkonfermaw bħala kap. Liema elezzjoni, John Dalli u Jeffrey Pulicino Orlando qalu li hija kontra l-istatut għaliex il-karika ta' kap mhix battal. Fil-fatt fl-elezzjoni tas-Sibt 25 ta' Frar Lorenz Gonzi ser ikun qed jikkontesta lil nnifsu minħabba li kontra ta' dak li jgħid l-istatut tal-partit huwa ma rriżenjax mill-kariga. Skont ma jitlob l-istatut tal-Partit Nazzjonalista n-nomina ta' Lorenz Gonzi ridet tiġi sekondata li għal kontra tal-aħħar darba din id-darba kellha biss il-minimu ta' sekondanti permessibbli. Dan għaliex meta fil-2004 kontesta l-karika ta' kap huwa kien ġie sekondat minn 275 membru tal-Partit Nazzjonalista li 20 minnhom kienu deputati parlamentari u 5 minnhom kienu ministri. Illum Lorenz Gonzi kien biss issekondat mill-magna tal-Partit Nazzjonalista li hija ffurmata mill-amministrazzjoni u tmexxija tal-eżekuttiv. Fil-fatt in-nomina ta' Lorenz Gonzi din id-darba ġiet issekondata biss minn 8 persuni fosthom Tonio Borċ u Paolo Borċolivier. B'dan tal-aħħar fil-jiem li għaddew jgħid li jekk Gonzi jkun ikkonfermat bħala kap tikber it-talba biex Franco De Bono jirreżenja mill-Parlament.